Studju ippubblikat mill-Awtorità Maltija tal-Komunikazzjoni juri żidiet qawwija fis-servizzi tat-telekomunikazzjoni, speċjalment meta faqqet l-imxija. Fil-fatt aktar minn 99% tal-Maltin għandhom set tat-televiżjoni fi djarhom, filwaqt li aktar minn 3/4 għandhom aktar minn televiżjoni wieħed. Kien hemm żieda ta' 25% tan-nies fuq 3 snin ilu li qalu li għandhom set tat-televiżjoni HD. Fil-fatt kien hemm żieda ta' 10% f'dawk li għandhom abbonamenti għal televiżjoni imsejjaħ bundle fejn tela għal 77% meta kkumparat ma' 3 snin ilu. L-ammont ta' familji li jsegwu l-istazzjonijiet Maltin imissi 82%. Fil-waqt li 18% tagħhom qalu li lesti jonfqu aktar sabiex ikollhom stazzjonijiet oħra miżjuda xi jsegwu. Intant is-sondaġġ juri wkoll żieda fil-familji li huma sodisfatti bis-servizz tat-telekomunikazzjoni fejn dan tela minn 23% fl-2017 għal 56% għas-sena 2020. Filwaqt li 38% oħra esprimew is-sodisfazzjon tagħhom għall kwalità tas-servizz. Ir-riċerka li wettqet l-Awtorità uriet ukoll li żieda fl-użu tal-Internet żdiedet b'14%. 80% jużaw l-Internet sabiex isegwu serje televiżivi bħal Netflix, segwit mill-isport, il-programmi live streaming u l-aħbarijiet. Infatti, l-użu tal-Internet sa Ġunju ta' din is-sena tela għal aktar minn 200,000 abbonament. Dan ifisser żieda ta' 11,000 meta kkumparat mas-sena li għaddiet.